L-esperti fl-inkjesta tal-isptarijiet immexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella ma kellhom l-ebda limitu ta' kemm seta' jintefaq. Fatt li ħoloq inċentiv biex l-esperti mqabdin fosthom dak ewlieni l-Irlandiż Jeremy Harbinson li ma jridx jixed fetħu wessaw u tawlu kemm setgħu l-investigazzjonijiet tagħhom għax aktar ma daħlu sigħat, aktar tħallsu. Dan ġie notat minn analiżi li għamel dan l-istazzjon fejn ra li l-infiq mingħajr limitu jew kontroll f'din l-inkjesta li ġiet tiswa lil poplu Malti iżjed minn 11 miljun euro waslet għal riżultat pervers. Qatt li anke kiser il-linji gwida tal-Kunsill tal-Ewropa li jistabbilixxu li fil-waqt li l-esperti tal-qorti għandhom dritt li jitħallsu, in-nefqa għandha tiġi stabilita minn qabel. Dan biex il-flus ma jsirux inċentiv għal affarijiet personali. Madankollu l-esperti fl-inkjesta tal-isptarijiet għamlu li riedu u nefqu kemm riedu mingħajr ħadd ma waqqafhom. Il-fatt li ma kienx hemm qbil minn qabel fuq kemm kellu jintefaq wassal għal diversi perversjonijiet fosthom li Jeremy Harbinson ampunta numru ta' persuni bla kompetenza meħtieġa imma tagħhom tħallas brati kummerċjali u allura żied il-marġini tal-profitt bil-kbir. Uħud mill-esperti li appuntaw wkoll telqu mill-impjieg li kellhom u fetħu għal rashom biex ukoll żiedu dħul tagħhom bil-goff hekk kif kellhom rashom mistrieħa li la darba ma kienx hemm limitu u kontrolli fuq kemm kellu jintefaq setgħu jġebdu kemm iridu bl-irċevuti jiġu approvati u l-flus jibqgħu deħlin. Wara li stew ir-rapport dawn ħolqu skuża biex jerġgħu jiċċekkjaw kollox biex fuq 10 xhur daħlu lill-qorti fi spiża żejda ta' aktar minn 2 miljun euro. Dan fil-waqt li wara dawn l-ispejjeż kollha, Harbinson ukoll iddikjara li dak li għamlu l-esperti ma kienx adattat għal kif intuża, anzi saħaq li kellhom isiru rapporti oħrajn b'kuntratti ġodda u allura bi spejjeż ġodda. Fil-fatt minkejja li nteffu l-miljuni kbar, Harbinson iddikjara li r-rapport finali kien għall-użu tal-Maġistrat biss u ma kellu qatt jingħata lil terzi persuni jew fuqu jinħarġu xi akkużi kontra xi ħadd.